Kont taf li l-ikbar ammont ta' audjenza prezenti fil-Eurovision Song Contest kien propju fl-2001 f'Copenhagen. Malta konna batna lil Fabrizio Faniello, Another Summer Night. Another summer night by the ocean, another palm trees you and I. Grazzi tal-li ġajtuna qattu magħna u wissanna lil Emma Muscat. Out of sight. Hello. Hello. Nista tajba ħafna, thank you. Tajjeb. Ċitata. Għax dal-waqt il-festival, ovvjament, infakrukom il-Malta Eurovision Song Contest fi 17, 18 u 19 ta' frar l-ikbar avveniment mużikali li kulħadd qed jistenna wara waqfa ta' 4 snin. Naħseb daw id-dati ħirġu minn moħħok issa. Jiena ktibthom. Kemm lek tgħidhom 17, 18 u 19 ta' frar. Emma, il-Eurovision għalik, għalfejn il-Eurovision? Jina, insomma, id-deċidejt li distena għan niprofa nidħol għal-Eurovision, għax distena nħossni preparata, nħoss li kella l-kanzunetta tajba biex nidħol li t-rappresentani 100%. U hija esperjenza ġdida lija u nħobbhom new challenges, ġifieri iva xtaqt nidħol għalija distena. Out of sight, l-għonet kif twildet u għek dwar xie xini? Out of sight ktib ta' mat-tim tal-jan tija jisna l-oħra. Konna l-Italja u konna fl-studio għatilom nishtiq niktab kanzunetta propju għal-Eurovision li taddi messaġġ an important message li minnu għadejt jena u koll meta kont iżgħar. Messaġġ li kull wieħed u waħda minna din we're unique aħna kull bniedem uniku insomma. U li tista' fil-ħajja tagħmel li trid. Trid ħalli l-ħadd influwenza l-karattri tiegħek, dak li trid tagħmel fil-ħajja jekk għandek ħolma segwija. U jiena meta kont iżgħar ħafna nies kienu jgħidulli ma tistax tagħmel bħala karriera mużika u ma tistax tkun artista propjament għax hija ħaġa mhux daqshekk komuni insomma, speċjalment ta' Malta. Jiena dejjem emmint dak li xtaqt nagħmel fil-ħajja u għażilt din it-triq ġifieri. Qed insaqsi l-kantanti kollha hekk tuna daqsxejħin tu idejat ta' x'sena raw fuq il-palk. Ġifieri pereżempju lilek nafu li inti ddoq ukoll il-pjanu. Ġifieri ħalli tkun waħdek daħal fin fin, ġifieri il-pjanu ħajkun hemm f'kelma waħda, taf kif? Jiena bdejt indoq il-pjanu ta' żgħira ħafna, ġifieri bdejt meta kelli ħamsa kelli ħamsa biex ġifieri vera żgħira. Grazzi l-mamma wkoll għax anki pjanista kien nannu, pjanist eċċezzjonali wkoll. Mela U iva, peress li l-kanzunetta t-rappresentani 100% xtaqt ukoll li anki l-performance tiegħi. It says this is Emma. Ġifieri iva ħankun fuq il-pjanu. Għaltilek, il-pjanu ħajkun hemm, right? Jiena niskopri għatta l-ispettatur. Nkun kurjuż. Bidix kurjuż biżejjed. Il-Eurovision tħobbu ħafna, ma jkolli ngħidlek kanzunetta tal-Eurovision li tibqa' hekk favorita miegħek. X'itkun? Internazzjonali nista' Nas, insomma, Euphoria, tal-Irin. Sweden. Sweden. Euphoria. Discover a powerful. Tazin, naiva, mela. Tkantana bitxa, zaħira, zaħira. Okay. Euphoria, together till the end of time. We're going up. Provaj namlu tal-Irina. Għaxi jek toqt, sejra. U Maltija, mbaħt, għandek xi waħda Maltija? Maltija, rat ta' Chiara, 2005, Angel. Angel, le bidla ta' kollox għaltin, narajta, għamina bitċa ta' Angel. I'll be your angel, in the darkest night, I'll be your destiny, standing by your side, I'll be your sunshine,
when you're feeling blue. I'm always there for you. Grazie ħafna l-Ema. Ovvjament, ħerqana biex naraw fuq il-palk lilek flimkien mal-kantanti. Nixoqna jdikom biex tkunu mana għada, Ryan. Għada, għabel l-ħbarijiet. Il-Malta Eurovision Song Contest. 22 partecipant. Xaħat minnom ser jirrapprezenta lill-Malta fl-akbar show internazzjonali fl-Italja f'Mejju li ġej. U dan inkunu nafuh bejn il-ħamis 17 u s-sibt 19 ta' frar.